Il-ħidma tal-missjoni permanenti Maltija l-Ġnus Magħquda li waslet fl-adozzjoni b'vot b'saħħtu mill-Kunsill tas-Sigurtà ta' riżoluzzjoni mresqa minnha ġibdet l-attenzjoni ta' bosta sit internazzjonali tal-aħbarijiet u politiċi Ewropej. Fil-fatt il-President tal-Kunsill Ewropew Charles Michel faħħar lil Malta l-impenn tagħha favur il-paċi li bir-riżoluzzjoni tal-bieraħ li għaddiet b'maġġoranza ta' 12 vot u 3 astensjonijiet fil-Kunsill tas-Sigurtà tal-Ġnus Magħquda għal kif il-Ġnus Magħquda issa trid taġixxi b'mod effettiv. Il-kitba fuq il-medja soċjali minn Michel kienet waħda minn diversi reazzjonijiet pożittivi internazzjonali għar-riżoluzzjoni Maltija. Is-sit tal-aħbarijiet AP News faħħar il-fatt li r-riżoluzzjoni ta' pajjiżna irnexxielha teleb diversi differenzi serji li ma ħallewx riżoluzzjonijiet preċedenti jiġu adottati b'differenza għal dik ta' pajjiżna li sabet is-sosten tal-maġġoranza assoluta tal-membri fil-Kunsill tas-Sigurtà. Kien is-sit awtorevoli politiko li kompla jitfa' dawl fuq ir-riżoluzzjonijiet ta' qabel dik ta' Malta fejn kien hemm 4 preċedenti li ma sabux l-appoġġ u allura ma ġewx adottati. Is-sit Times Now World innota l-involviment ta' Malta fit-titlu tal-artiklu pubblikat dwar ir-riżoluzzjoni fil-waqt li jinnota l-aġir bla preċedent tal-15 il-membru tal-Kunsill li hu l-aktar forum b'saħħtu tal-Ġnus Magħquda. Is-sit Al Jazeera innota wkoll dak li qalet ir-rappreżentant permanenti Malti għall-Ġnus Magħquda bbażata fi New York Vanessa Fraser li sostniet kif lan ta' riżoluzzjoni jibqa' dak li jagħti nnifs lill-poplu ta' Gaza u ittama fid-dawl ta' dak li għaddejjin minnu eluf ta' vittmi innoċenti.